Għal darb'oħra l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' ma lissinx kelma waħda dwar iż-żewġ rapporti tal-Awditur Ġenerali li kellu kliem iebes għad-deċiżjonijiet li ttieħdu meta responsabbli kien l-eks Ministru Jason Azzopardi. Deċiżjonijiet li minnhom mar tajjeb il-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zaren Vassallo. Flok tkellem dwar dan l-iskandlu quddiem il-partitarji nazzjonalisti fil-Birgu, Simon Busuttil reġa' oppona għal power station li taħdem bil-gass. Dan ifisser illi għandna bżonn power station ġdida jew le. M'għandniex bżonna, hemm qiegħda l-korruzzjoni. Dan fl-istess ġimgħa li l-Kummissjoni Ewropea approvat il-proġett tal-enerġija wara li kkonkludiet investigazzjoni ta' sentejn fuq il-kuntratti kollha tal-enerġija u qalet li sar kollox bit-trasparenza u b'mod regolari. F'dadija negattiva, Busuttil infexxi attakka lill-Kummissjoni Ewropea. Ser niġġieled għalija anki jekk ikun hemm il-Kummissjoni Ewropea kollha qudiemi. U dak li għamilt fil-Parlament din il-ġimgħa. Dak li għamilt fil-Parlament għamiltu din il-ġimgħa u nerġa' nagħmlu kemm il-darba illi jkun hemm bżonn. Għalkemm minuta qabel qal li mhuwiex l-istil tiegħu li joqgħod jiġġieled. Illi jiena m'iniex bniedem illi noqgħod nitajjar. Jiena m'iniex bniedem li noqgħod ninsulta. Jiena m'iniex bniedem li noqgħod insabbat fuq il-mejda. Fl-aħħar jiem deputati u esponenti nazzjonalisti urew ir-rabja tagħhom għall-istar candidate Salvo Mallia. Iżda Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista irid niesek ta' fehmiet differenti. Li bija nifhem li aħna niftħu l-bibin tagħna beraħ. Iva, min irid jidħol minn dan il-bib merħba bih sakemm jaqbel magħna. U fl-istess ġimgħa li l-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker u l-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk kellhom kliem ta' tifħir għal kisbiet li għamel pajjiżna, Busuttil għamel dan l-appell għal partitarji nazzjonalisti. Jista' jsir xi ħaġa li aħna bil-vot tagħna intajruh minn hemm. Għad-diskors ta' Simon Busuttil irreaġixxa l-Partit Laburista li qal li l-unika ħaġa li qed iħares leha Simon Busuttil mhuwiex il-ġid tal-familji u n-negozji iżda l-mibeda għal Joseph Muscat. Il-Partit ta' Salvo Mallia huwa partit ta' tpattija u mhux partit li jaspira jkun fil-gvern. Il-Partit Laburista qal li l-poplu Malti jiddeċidiju minnu l-injorant jekkux il-Maltin u l-Awċin kollha, kif qal il-kandidat Stilla tal-Partit Nazzjonalista Salvo Mallia li ma ġiex ikkundannat mill-kap tal-Oppożizzjoni, jew inkella min irid ipatti, jifret u ma jismax lill-istituzzjonijiet Ewropej u Maltin.